2 ta' Lulju, San Bernardino Realino, saċerdot Ġiżwita, għex bejn l-1530 u l-1616. Dan il-qaddis twieled f'Kapri fl-Italja. Bħala żagħżugħ beda jistudja għal tabib f'Bologna, imma mbagħad biex jogħġob lil ċerta Chloride xebba bil-għaqal u reliġjuża ħafna li lejha kien miġbud, mill-kors tal-mediċina qaleb għal kors tal-liġi. Ħa il-lawrea ta' avukat ta' 26 sena u billi kien kapaċi okkupa kariga ċivili importanti. Serva wkoll bħala sindku f'diversi bliet fejn wera ħigla kbira. Chloride mietet ta' 22 sena u l-mewt tagħha ħassa ħafna u jirrakkonta li darba daritlu u qaltlu biex ineħħi s-swiet ta' qalb li waqa' fuqu u għenitu jerfa' qalbu u ħsiebu lejn Alla. Tħajjar jidħol mal-Ġiżwiti, imma missieru xtaqu ma jagħmilx dak il-pass biex ikun jista' jdur bih sakemm imut. Talab id-dawl lill-Madonna li lejha kien ħafna devot u ħass li ma kellux jibqa' jistenna. Għalhekk kiteb ittra twila lil missieru u talbu jagħmel miegħu dak is-sagrifiċċju tal-firda u bil-barka ta' missieru tara 34 sena daħal mal-Ġiżwiti. Għall-umiltà tiegħu u biex ikollu aktar ċans jitlob xtaq jibqa' sempliċi fratell, imma s-superjuri tiegħu ħasbuha mod ieħor u fi żmien 3 snin ħal qudiesa u kien magħżul surmas tan-novizzi. Iż-żmien battal li kien jifdallu kien iqatta u jgħallem id-dottrina lit-tfal u jżur il-ħabs u l-isptarijiet. Wara 10 snin f'Napli intbagħat f'Lecce f'Apulja fejn għadda l-aħħar 42 sena ta' ħajtu. Meta kien ilu hemm biss 2 sentejn ta' bidu biex jibni knisja u jwaqqaf ukoll kulleġġ, iżda x-xogħol ewlieni tiegħu malajr sar id-direzzjoni tal-erwieħ speċjalment fil-konfessinarju. Fix-xjuħitu kien moni b'doni sopranaturali bħal viżjonijiet, seta li jfejjaq u li jagħmel profezziji. Il-poplu tal-Lecce kien tant iħobbu li meta kienet tiġri x-xnija li kienu se jitrasferuh band oħra kienet tqum il-belt kollha biex jibqa' magħhom. Bernardino Realino kien igawdi tant fama kbira ta' qaddis li huwa u jmut il-maġistrati tal-belt talbuh li jaċċetta li jkun il-patrun tagħhom fis-sema u baxxa rasu bħala sinjal li jaċċetta. U n-nies ukoll talbu lill-isqof biex kif imut timbeda il-kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu. Il-qaddis miet ta' 85 sena fit-2 ta' Lulju tas-sena 1616. Piju 12 iddikjarah qaddis fis-sena 1947. Mill-ħajja ta' dan il-qaddis tal-lum, xtaqt nieqaf fuq il-fatt li Chloride, din it-tfajla bil-għaqal u reliġjuża ħafna li lejha kien miġbud u li biex joġob lila mill-kors tal-mediċina qaleb għal kors tal-liġi, ħallitlu vojt kbir f'qalbu u f'ħajtu meta din ħallit id-dinja fl-età tenera ta' 28 sena. Tant kien kbir dan il-vojt li Alla ippermetta li din tidrillu u tgħidlu ineħħi s-swit il-qalb li kien waqa' fuqu u jerfa' qalbu u ħsiebu lejn Alla. Ħafna drabi din tkun l-esperjenza tagħna wkoll. Xi kultant fil-ħajja ngħaddu minn esperjenzi negattivi qawwija bħal xi trauma, inċident, it-telfa ta' xi ħadd għażiż u oħrajn. Dawn jafu ibidluna f'persuni bla skop, imdejqa jew saħansitra depressi. Bħal donna l-ħajja tieqaf, issir bla skop u biex ngħixu l-ġurnata tibda ssir ta' toqol u sforz kbir li Alla biss jista' jifhmu. Huwa propju hawn li jekk nieħdu l-istess parir li Chloride tat lil Bernardino, inkunu tassew qed nimxu fid-direzzjoni tajba
meta qudiemna ma tidher l-ebda triq. Neħħi is-swit il-qalb li kien waqa' fuqek u erfa' qalbek u ħsibietek lejn Alla. Kemm hu tassew parir siwi dan. Il-qawwa li rċieva Bernardino mingħand Alla waslu biex jibda paġna ġdida, viżjoni ġdida, ħajja ġdida. Forsi mis-swit ta' qalb tiegħek jekk intu kol tersaq lejn il-mulej fit-talb u jrid jagħtik il-ferħ, il-paċi u forsi anki missjoni ġdida li forsi qatt qabel ma kienet għaddietlek minn rasek. Xi kultant ċerti avvenimenti fil-ħajja tal-bniedem Alla fil-erf tiegħu li aħna ma waslux għalih jippermettihom għal ġid tagħna u tal-oħrajn madwarna. Min traċedja ġieli ħareġ ħafna ġid, ġieli bniedem biddel ir-rotta ta' ħajtu u beda miexi fid-direzzjoni lejn il-ġenna, filwaqt li qabel kien miexi f'direzzjoni opposta. Ġieli nies sabu l-vokazzjoni vera tagħhom u għarfuha propju fi żmien qiebes u ta' dbatija. Bl-Ingliż ngħidu dik l-esperjenza kienet eye opener, fetħitlu jew fetħitilha għajnejha, għajnejh. Ekku, u hekk irid jagħmel il-mulej fil-ħajja tagħna meta jippermetti li ngħaddu mis-swit ta' qalb. Huwa importanti li nsommu f'moħħna u f'qalbna li l-mulej jinsab magħna fin-niket tagħna, li qed jibki magħna u jitlob għalina, li qed joffrilna spalla fuq min inserħu u nsibu il-faraġġ. Imma wkoll li irid jallimna minn din l-esperjenza. Irid jurina kif nistgħu niskopru skop jew skopijiet li forsi mhux dawk li kellna qabel u ma jridniex ninalqu fina nfusna qisha l-ħajja spiċċat, anzi irridu nagħmlu sforz biex nibqgħu ninfetħu għal ħtiġijiet tal-oħrajn. Fil-ktieb ta' Ġeremija kapitlu 29 versi minn 11 sa 14 Alla jgħidilna dan: Jien naf il-pjanijiet li ħsibt għalikom, pjanijiet ta' ġid u mhux ta' ħsara, li nagħtikom ġejjieni mimli tama. Intom issejħuli u tiġu titolbuni u jien nismakom. Fittxuni u ssibuni, meta tfittxuni b'qalbkom kollha issibuni u jien inbiddel xortikom. U int, qed tara kif ħajtek tista' tagħmilha dejjem iżjed sabiħa, prezzjuża u ta' rigal għal ta' madwarek kif għamel bħajtu Bernardino Realino wara it-telfa tax-xebba li tant kien iħobb u lest li jagħmel bidliet kbar għaliha? X'bidliet lesta li tagħmel f'ħajtek biex din tiġi tixbaħ iżjed lil dik tal-qaddisin? Talba. O mulej, intajt il-grazzja lil San Bernardino Realino li fin-nikiet tiegħu dar lejk fiduċja sħiħa, il-qawwa u l-kuraġġ li jagħmel minn ħajtu don mill-isbaħ għalik u għall-oħrajn. Għamel li b'talbu u bl-eżempju tiegħu aħna wkoll narfu ndawru l-avvenimenti qarsa ta' ħajjitna f'xi ħaġa li verament tiswa, mhux biss għal din id-dinja imma b'mod speċjali għall-eternità. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.